Il-linja telefonika li nediet il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali 1772 biex tindirizza s-solitudni fi żmien pandemija kien l-iktar servizz popolari offrut mill-Fondazzjoni fl-2020 hekk kif daħlu ma' 8,000 telefonata. Dan ħareġ minn rapport annwali tal-Fondazzjoni stess li tnieda l-ġimgħa fil-preżenza tal-Ministru għall-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni, Alfred Grixti, qal li tul din is-sena kien hemm żieda wkoll fit-talbiet għal servizzi ta' ħarsien tat-tfal. Grazzi anki għal qafas regolatorju apposta li daħal fis-seħħ. Dan ra wkoll it-tnedija ta' servizz ta' kura alternattiva għat-tfal mill-Fondazzjoni stess, apparti il-ftuħ ta' ċentru tar-riżorsi Fawdex. Żidna l-impjegati professjonisti li jagħtu dik l-għajnuna, żammejna il-waiting list f'livell baxx. Ma ngħidx aċċettabbli għax qatt mhu aċċettabbli ma żgur taħt kontroll. U għajna għaddejjin bil-ħidma tagħna tinstema' kważi dawwa business as usual, imma b'ħafna iktar ħsieb ta' loġistika, ta' sagrifiċċji minn kulħadd. Il-kap eżekuttiv qal li żdiedu r-riżorsi umani minn 845 fl-2019 għal 917 fl-2020. Dan ifisser żieda ta' 72 impjegat. Aħna li kieku m'hemmx il-professjonalità, id-dedikazzjoni u l-impenn tal-professjonisti tagħna, aħna 78% tal-impjegati tagħna huma nies li jagħmlu xogħol dirett mas-service user. Ġifieri kieku ma kienx għalihom, kieku dan ix-xogħol ma sarx. Il-Ministru Michael Falzon qal li l-Gvern żied in-nefqa fl-FSWS u s-sena l-oħra investa 24 miljun euro. Dan meta fl-2019 kienu ġew investiti 19 miljun euro. Il-Ministru faħħar ir-reżiljenza tas-soċjetà Maltija li baqgħet b'saħħitha kemm fuq livell ta' saħħa, soċjali u anke finanzjarju. Dak allura mbagħad jagħmlek kburi illi mhux biss qed inħarsu lejn dak li huma sfidi tal-lum, nħarsu lejn sfidi oħrajn. U kollha jrid konna riżultati anke iktar pożittivi. Din il-ġimgħa ħareġ studju tal-Unjoni Ewropea statistika fejn poġġiet il-poplu Malti fit-tielet post illi huwa l-iktar ottimist dwar il-qasam soċjali, grazzi għal ħaddiema tal-FSWS u grazzi għal ħaddiema ħafna ħaddiem oħrajn.